Mijiet ta' studenti, studenti u l-familji tagħhom il-ħadd żaru l-kulleġġ Savio f'Ħaddingli hekk kif dan il-kulleġġ jimwaqqaf mis-Salesjani qed jiċċelebra l-50 anniversarju minn meta fetaħ il-bibien tiegħu. L-Open Day bdiet qudiesa fil-ġimnejżjum tal-kulleġġ bil-konċelebrazzjoni titmexxa mill-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Charles Scicluna. L-Arċisqof tkellem dwar il-kontribuzzjoni tal-komunità Salesjana f'Malta. Hija dejjem kienet preżenza sabiħa li ħadmet favuri żgħażagħ oqsma differenti tas-soċjetà. Din għal-50 anniversarju ta' Savia College ifisser ukoll il-qasam tal-edukazzjoni, il-preżenza sabiħa tal-karizma ta' Don Bosco dawn il-Gżejjer. L-Arċisqof ringrazzja l-komunità Salesjana għal ġid kbir li sar matul is-snin u qal li kien ta' sodisfazzjon jara l-studenti jibqgħu jagħmlu parti minn din il-komunità, iżommu rabta mal-kulleġġ u jaqsmu t-tifkiriet ta' tfulithom. Ir-rettur tal-kulleġġ, Father Louis Grech, ukoll tkellem dwar is-sens ta' komunità madwar il-kulleġġ. Dan il-post misma' ħafna tfal u żgħażagħ u mhijiex biss sempliċi skola imma hemm ħafna affarijiet oħrajn għaddejjin. Hekk hija dar li toffri formazzjoni sħiħa mhux biss l-istudenti tal-iskola ma dawk kollha li attendew tul dawn il-50 sena l-attivitajiet varji li kellna f'dan il-kulleġġ. Subas tal-iskola, Father Jeremy Vella, tkellem dwar is-sodisfazzjon ta' kif dan il-kulleġġ minn bidu umli kompla jikber. Bidu umli ħafna, bidu ċkejken. Illum il-ġurnata tfisser li skola fejn jitgħallmu ma' wkoll dar fejn sabu nies li jħobbuhom, li jilqawhom, jirrispettawhom u llum jafu li daħlu tfal hawnhekk u llum saru ġiel. Bħalissa hemm 270 student li qed jirċievu l-edukazzjoni tagħhom f'Savio College.